Eluf kbar ta' Maltin u Għawċin attendew biħġaru ma' ċelebrazzjonijiet li matulhom il-Belt Valletta ġiet inkurunata bħala l-Kapitali Ewropea tal-Kultura 2018. Spettakli mill-isbaħ bl-aqwa projezzjonijiet ta' dawl, wirrijiet ta' kant, prestazzjonijiet ta' sfin modern u mużika moderna, imżewqa mal-mużika tal-Orkestra fil-Armonika ta' Malta. Festa ta' ċelebrazzjoni ta' suċċess fejn numru ta' nies attendew il-Belt Valletta sabiex flimkien jiċċelebraw it-titlu prestiġjuż li ngħatat din il-belt bħala Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura għas-sena 2018. Festa ta' kuluri, daq ta' mużika kif ukoll wirjiet spettakolari taw ħajja lil din il-Belt Valletta bħala l-Kapitali tal-Kultura. Il-qawma ta' Tritoni kienet l-akbar rappreżentazzjoni b'dimensjoni internazzjonali illi saret fi Pjazza Tritoni bis-sem ta' 60 żeffina Maltin u barranin illi dendlu fil-għoli u kreaw xibka ta' akrobaziji sospiżi fuq il-Funtana ta' Tritoni. Din il-koreografija tfasslet mill-kumpanija tat-teatru La Fura del Sbaus. L-effetti viżivi u id-dwal projettati li tella waqt il-prestazzjoni qalbna taw dera mill-isbaħ lil Pjazza San Ġorġ. Kull min kien preżenti kellu l-opportunità li jara dan l-ispettaklu akkumpanjat minn sfin modern b'mużika oriġinali komposta mill-artist Malti Siprijin Kassar. L-ispettaklu ta' dwar kien iddominat ukoll fi Pjazza Kastilja, fejn il-pubbliku seta' jitpaxxa b'animazzjoni kif ukoll minn spettaklu ta' dawl fuq il-Berġa ta' Kastilja, li minn iħli modi ħadna sal-quċċata tal-ġejjini biex jagħti għarfien lill-istorja ta' pajjiżna. Pjazza San Ġwan kienet iddominata minn sinfonija korali magħmula minn iżjed minn 100 korist. Kanti li kien imżewwaq bl-effetti ta' dwar innovattivi li dawlu l-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan li għadu kif ġie rrestawrat. Bejn wirja oħra l-pubbliku preżenti iltaqa' ma' numru ta' sorpriżi li komplew iżidu mal-briju li ddomina l-Belt Valletta, fosthom daq ta' mużika minn diversi valet. Iċ-ċelebrazzjoni ġew fit-tmimhom f'kunċert tempo, kunċert kbir f'Misraħ San Ġorġ mid-DJ popolari Tenixxa li kien akkumpanjat mill-Orkestra fil-Armonika ta' Malta. Din il-festa ta' ċelebrazzjoni nislet il-ferħ fost il-folla numeruża li kien hemm preżenti fejn ma naqsux ukoll xi kummenti pożittivi. We loved it when we got there. Yeah. Yeah, it was so awesome seeing the human net over the fountain. It was great. So I watched the show. It's very amazing. Oh, it's beautiful, amazing, yes. You prepared it very well. Congratulations, Malta. Sabiħ ħafna, ġobna. Tajib ħafna. Main entrance, main tal-Funtana. Well organized, proset. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet taw il-ħajja lill-Belt Valletta li hija mżewqa fl-istorja u l-kultura li mhux biss jagħtu isem lil Malta, imma li jnislu sens ta' ġraja u identità għal kull wieħed u waħda minnha.